Bi spiża ta' madwar 9 miljun euro beda jieħu s-sura tiegħu il-Valletta Design Cluster, proġett li qed jirrestawra il-biċċerija l-antika fil-belt biex fost l-oħrajn isservi ta' inkubatur għal dawk li huma ġodda fl-industrija kreattiva, partikolarment fid-disinn, stilisti, periti u graphic designers. Fi żjara fuq il-post il-perit Amanda De Giovanni spjegat li din il-binja tmur lura il-mijiet ta' snin. Dan huwa bini li joħodna lura għal perjodu ta' żmien il-kavallieri, kien intenzjonat li jintuża bħala biċċerija oriġinarjament, għamel perjodu żgħar ta' żmien jintuża hekk, u mbagħad inbidlu ħafna l-użi matul iż-żminijiet, inkluż fiktar reċenti fejn kien sa tmeninijiet fejn kien jintuża bħala residenzi u kien hawn 8 tifran. Qalet li l-binja kienet f'qada perikoluża b'soff asfrundati jew bix-xorok maqsuma, iżda llum għaddej xogħol kbir biex tilqa' individwi u kumpaniji ġodda fil-qasam tad-disinn. Dan fil-waqt li se jitħallew bosta elementi oriġinali fosthom forn jaħdem. Iċ-ċermen tal-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta, Jason Mikallef, innota li dan il-proġett qed jerġa' jagħti l-ħajja lil din iż-żona fil-belt. Din iż-żona l-aktar żona mitluqa tal-Belt Valletta fl-aħħar 50 sena ġiet valorizzata lura, ingħatat lura il-kwalità tal-ħajja li tant kienet tixraq ilha lura. Kuntenti ħafna illi dan stajna nagħmluh bis-saħħa tal-legat ta' Valletta 2018, proġett li ser tkun qed tmexxi bħala kontinwità l-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta. Il-proġett se jinkludi wkoll ġnien fuq il-bejt li se jkun l-ewwel tax-xorta tiegħu u li se jkun miftuħ għal pubbliku. Il-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici nnota kif hawnhekk ittieħdet deċiżjoni konxja biex dan il-post jintuża l-industrija kreattiva. Min-naħa tiegħu s-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Aron Farrugia innota kif dan il-wirt storiku u kulturali se jkompli jsaħħaħ l-aspett ekonomiku u kummerċjali tan-naħa t'isfel tal-belt, filwaqt li nnota kif madwar 5 miljun euro għal dan il-proġett ġejjin minn fondi Ewropej. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.